Intant fi stqarrija maħruġa llum il-membri tal-Partit Nazzjonalista li resqu l-ewwel petizzjoni biex jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali esprimew sodisfazzjon għall-eżitu li kien hemm fl-eżekuttiv tal-bieraħ u ma qalu li fi spirtu ta' kompromess u fl-aħjar interess tal-partit u ma qablu li għandu jkun hemm mistoqsija waħda li għandha titpoġġa l-vot flok ma jista' jkun hemm 3 mistoqsijiet differenti jew 3 Kunsill Ġenerali. Dak imsejjaħ minna, dak imsejjaħ mill-petizzjoni l-oħra u dak imsejjaħ mill-kap tal-Partit Nazzjonalista u ma nsistew li 3 mistoqsijiet jew saħansitra 3 Kunsill Ġenerali kienu joħolqu konfużjoni sħiħa u ma qablu li għal-ġid tal-partit issir mistoqsija waħda kif imresqa mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li fl-aħħar mill-aħħar xorta tirrappreżenta vot ta' fiduċja jew le fit-tmexxija tal-kap tal-partit. L-istqarrija kienet mibgħuta minn Ivan Bartolo, Emma Portelli Bonici, Mark Anthony Sammut, M. Vin Bartolo u Martin Musumeci.